L-Speaker tal-Parlament, Dr. Angelo Farrugia, ġibet l-attenzjoni fuq punt li ġara aktar kmieni din is-sena meta l-Oppożizzjoni Nazzjonalista akkużatu li kienet jiġbed il-ħabel tal-Gvern meta permezz ta' ruling ma ħallix li jsir dibattitu b'urġenza fl-ogħla istituzzjoni kif xtaqet hi. Dr. Farrugia kienet jirreaġixxi għal mistoqsijiet tal-ġurnalist Kurt Sansone waqt il-programm Extra ta' TVM it-tnejn filgħaxija. U indika wkoll li ma kienx l-ewwel darba li dibattitu b'urġenza ma tħallix jsir u dan primarjament minħabba Standing Order 13 fejn hu spjega xi tfisser din ir-regola parlamentari. Meta tintalab li jkun hemm bidla fl-aġġornament taħt Standing Order 13. Ġifieri xi ħaġa li tkun urġenti, li tkun ta' portata nazzjonali u ovvjament irid ikun hemm dawna il-kwalifiki biex l-Speaker jgħid iva jew le. Fid-dawl ta' dan, l-Speaker irrimarka li diversi deċiżjonijiet normalment jwasslu biex ma tiġix aċċettata l-urġenza fil-Parlament u primarjament din tkun fi kwistjoni ta' kawżi fejn hemm persuni suspettati li wettqu reat u jkunu għaddejjin proċeduri fil-qorti. Dan anke minħabba prassi preċedenti li ġew deċiżi mill-qrati Maltin u dawk Ewropej tad drittijiet tal-bniedem. U rrefera b'mod speċifiku għal każ riċenti fejn intalab dibattitu mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista dwar is-serqa ta' kwantità kbira ta' kannabis mill-Beriks tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħal Safi. Qal li kieku l-Parlament kellu l-opportunità jiddibatti fuqu fl-istess ħin li kienu għaddejjin il-proċeduri, dan seta' faċilment jwassal għal ksur fid-drittijiet fundamentali tal-akkużati. Li meta għandek kawża, inkjesta, fejn għandek suspettati f'dik l-inkjesta, fejn għandek saħan sitra, għax qed issemmi dak il-każ, dak kien il-każ ta' meta kien hemm is-serqa ta' droga mill-barracks tal-Armed Forces. Kien hemm żewġ inkjesti għaddejjin bil-maġistrat u oħra inkjesta antenna. U għandek nies arrestati immedjati u ftit wara fis-sigħat wara ġew. Kif appena inti tagħti deċiżjoni li tista' tiddebatti dan kollu fil-Parlament, inti tkun qiegħed tkun kompliċi u żgur ħajkun hemm kwistjoni kostituzzjonali li qed tikser id-drittijiet ta' min huwa akkużat jew ta' min jista' jiġi akkużat l qudiem. Għaldaqstant l-Speaker temm l-intervent tiegħu billi oppona dak li qalet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista meta fid-deċiżjoni tiegħu wkoll ikkwota speakers oħrajn. U din ir-raġuni mhux jiena bissetta kien hemm speakers oħra, għax jiena kkwotajt anke il-speakers oħra. U din id-deċiżjoni mhux din biss u oħrajn, għax kien hemm oħrajn fejn laqajthom, meta kien hemm pereżempju kwistjoni diversi kwistjonijiet fejn ma kienx hemm inkjesta maġisterjali u akkużati jew suspettati jew għad-direttura diġà hemm l-akkużi quddiem il-qrati tagħna.